Kunċetti għal proġetti minn għaqdiet volontarju skejjel li jifukaw fuq is-suġġetti tal-STEM, xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika se jkunu allokati massimu ta' 8,000 euro biex ikunu jistgħu jikkonkretizzaw l-idea tagħhom fil-prattika. Is-sena li għaddiet ingħataw 24,000 euro minn dan il-fond lil numru ta' organizzazzjonijiet biex jikkolaboraw ma' riċerkaturi u professjonisti STEM biex jiżviluppaw il-proġett tagħhom fil-komunità. Il-kap ta' sezzjoni tal-STEM fl-Esplora, Rebecca Buttigieg, qalet li fost il-proġetti li benefikaw minn fondi kien hemm maqdiet li mhumiex governattivi u skejjel li qed jaħdmu fuq diversi proġetti jew ikkonkludewhom b'suċċess. Għamlu range ta' proġetti li kopru coding, min għamel hydroponics li tista' tkabbar il-pjanti mingħajr il-ħamrija. Proġetti oħrajn li benefikaw minn fondi kienu dwar l-iskrinjar ta' celiac tal-komunità mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' Xjenzjati Biomediċi u proġett minn Shark Lab Malta dwar filfla li jitratta l-istat attwali tal-Lower Riserva Naturali Maltija. Il-kulleġġ ta' għodex ħadem fuq proġett teknoloġiku li jtejjeb is-sistemi tal-komunikazzjoni. Fil-waqt li s-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika benefika minn fondi għal proġett STEM Immersion li joffri talim dwar is-suġġetti STEM. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ riċerka u l-Innovazzjoni Keith Azzopardi għalli dawn is-suġġetti huma essenzjali huwa kruċjali li l-komunità tkun marfa aħjar dwar is-suġġetti STEM li deskriva bħala s-sisin tal-futur tal-ekonomija. Hija skema li jistgħu jibbenefikaw minnha diversi għaqdiet volontarji kif ukoll skejjel sabiex jagħmlu proġetti ma' tfal mal-istudenti tagħna u jieħduhom fil-komunità sabiex bekk bit-tagħlim li jieħdu permezz ta' dawn il-proġetti tista' tibbenefika s-soċjetà in ġenerali. Kwalunkwe entità li hija reġistrata bħala volontarja tista' tapplika għal dawn il-fondi.